Malti qabelkom għal il-liġa. Inselmulkom sinjuri nilqakom għal ġimoħra ta' Shooter. Jekk għandkom xi ħaġa interessanti x'dibattuna kif qed tagħmlu, ibgħatu lna hawnhekk bit-tnejjes private. U ġej Light, Lister. imma ma Light jiġi l-famuż Songkran Festival. Jiena ġieli mort. Marti, Dit tkun ċelebrazzjoni li taħbad bejn wieħed u fl-istess żminijiet tagħna tal-Easter. għax bil-qamar timxi. Imma għal-Tajlandiżi tkun il-New Year. Bidu ta' sena ġdida, allura xi jagħmlu? Jaqbdu l-bran, il-Guns, Water Pista, sa darba il-rover verse, jintu sawa l-affarijiet tajbi. U kulħadd jaħsar u kulħadd minn filgħodu sa filgħaxija. Issa dak l-ilma jfisser it-tindif sewwa, ġifieri li inti qed nitnaddaf mid-nubiet li kellek dik is-sena biex tibda sena ġdid. Promes li dakinhar isiru ħafna nnubiet ukoll qed ngħidilkom jiena u. Waqt is-Songkran Imma kieku kellna għaw Malta nagħmlu s-Songkran. Kieku l-Malta. toħroġ taħsel in-nies. Jew sib xi ħadd hekk ta' fil. Happy New Year. U taħslu. Kif jieħdu? U xi ħaġa oħra li jagħmlu san jimlewha bis-silġ. Bis-silġ. Biex inti tinħasad ukoll. Kieku ma kieku. U kif wetkom għanna Malti, int Malti, Ren? Malti pur. U ħankunu qed nagħmlu test biex naraw hekk il-Maltin u mhix lesti għal kif jiċċelebraw in-New Year is-Songkran it-Tajlandiżi. Inti ġieli mort Tajland? Le. Tixtieq? Ejwa. Mela, Tajland jiċċelebraw bl-ilma mhux bħalna ħafna. Mela, qabad il-friskun, ħankunu qed nagħtu darna lejn xulxin u ħanamlu l-countdown. Hekk joġobkom in-nies tad-dawra ħajjgħidu li countdown. Ejja. 10, 9, 8, 7. Kif celebra? Kif għal? Għalek għamiltilek fejda. Rien, x'taħseb? Jgħat Malta, ta' Ejja, mur biddela x'għax kategori. għaldi. Ma nafx. Lura l-istudju. Naħseb għadna maħniex l-istija Songkran Festival kieku għu ma tiġi idda festival, ġifiri. Fimni, bħalissa mhux żminiet ix-xarra blaqqas sewwa. Insomma, biex nibqgħu fit-tema sa li ġej Light, jiena mort sa Żurrieq fej iċ-ċentru tal-Active Aging hemmhekk organizza ikla tradizzjonali tal-Apostli. Ħandhom naqrax twila, ġifieri tistenninix. Mela, ċaw. Bonġu aħna biż-Żurrieq Day Center, ċentru attiv anzjan. Dil-mejda ssir b'rispettu mħabba lejn l-anzjani tagħna. Din hija xi ħaġa li d-Day Center ta' Żurrieq they look forward għal ja. 20 sena mill. Żgur hekk dejta nieklu dawk l-affarijiet li huma naturali u għandhom x'jaqsmu ma' din il-ġrajja li din infaħħu. Preparazzjoni tagħha ssir mill-ġimgħa nagħmlu l-imwejjed, is-siġġijiet u jsir il-fuħar. It-tnejn jibda jitalla il-ħaruf u jiddaħħal ġol-forn. Kemm kurzita, kemm ħaruf? Ħaruf ikonna 8 koxox. Nippreparaw it-salza jumejn għax trid issir ħafna bil-mod. Trid issir it-salza motludi, issir l-ispinaċi u l-patata. Wara tiplejtja kollox u tħalli kollox jiksaħ u tagħmel ġol friġġ. Issa dil-ikla tradizzjonali lodija ma tistax tkun tradizzjonali lodija jekk ma jkollokx dir-riħa, intom ma tistax xommu għax qed taraw. Imma qed ngħidilkom jien tifqa. Mhix qudiesa sewwa, ċerimonja, hija ċerimonja tal-kelma tal-Alla. Naqra parti mill-Vanġelu fejn hemm ir-rakkonti u waqt li qegħdin naqraw ir-rakkonti nibdew inqasmu l-ikel, l-ewwel jibda l-ħaxix mor, mbagħad tiġi l-patata, mbagħad titqassam it-salsa l-ħaroxe, u mbagħad jagħmlu l-ħarub, u mbagħad il-frott sewwa bħala rigal dak lil mulej għandna l-frawli sewwa u sintendi n-naspli. Hija xogħol ħafna, però huwa xogħol satisfazzjon kemm għalina bħala kollegi flimkien ma' supervisor tagħna tkun ilha tipprepara minn Jannar. Naħdmu bħala tim, nirringrazzja. Issa llum il-qofol ta' kollox. Illum il-qofol u hija xi ħaġa li nieħdu pjaċir nagħmluha u nkunu kuntenti. Għax awguriet insomma. Ħalliet il-sħabna l-Maltin kollha
biex ikollhom għajt qaddis u l-barka lilhom u l-familji tagħhom ta'. Grazzi, lilkom ukoll. Grazzi.